mħawdin l-apostli kienu kollha fid-dajsa u li mgħallem baqa' waħdu fuq ix-xatt mal-tempata żviluppat u kollha bdew jirbżu kbar tassew kienu l-mewġ b'riħ venven inkurlat iżda risaq lejhom raħ miexi fuq il-baħar u twerru għaliex ħasbu li kienu raw xi ruħ u leħen sot jitkellem l-apostli semgħu sewwa min kliemu dawn mill-ewwel il-Kristu dawn narfuh. Tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien Ġesu, tibżaw xejn għaliex jiena lejkom ġej. Tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien għaw għalkom jiena magħkom kull imkien. L-apostli marru lura jistadu tliet snin miegħu u issa kollox dar marrieħ lilli mgħallem kienu drawħ u issa ħallihom ġie mislub ġie maqtul rebħu dawk li joboduh fuq ix-xtajta ħajjarhom jerġgħu jitfgħu biex bik iħalli jaqbdu il-kwantità ta' ħut u jitlbuna f'daqqa li dak kien Ġesu Kristu u kollha bdew jifirħu x'innemħu lil Ġesu. Tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien Ġesu qomt mill-mewt jiena issa ħajt issew. Tibżawx huwa jien, tibżawx huwa jien għaw għalkom lilkom tajtkom il-ħelsien. Imħawdin fid-dinja nsibu ruħna mfixkla tkun nisrani mhuwiex faċli dan iż-żmien lilli mgħallem ħafna nsewħ u qabdu triq oħra u llum donnu hawn ġlieda sħiħa kontra d-dawn. Iżda leħen Kristu jiżdema jidwi qawwi iqawwi qalb l-insara jagħtihom ferħ mill-ġdid ir-rebħa hija tiegħu u aħna nibqu miegħu jekk narfu milli qiegħed jgħix fostna bħala sid. Iżda f'dinja mdalma tistema l-kelma tal-Alla li tagħti ħajja ġdida u tama l-futur. Id-dinja ġiet mirbuħa, triq wiesa ġiet miftuħa biex niksbu fit-wasliha li tina s-Salvatur.